Meta nisimgħu l-kelma mħabba, l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna hija forsi l-festa ta' San Valentinu, ħafna fjuri u ċikkolata. Jista' jkun li ġina f'moħħna xi mument partikolari fejn ħassejna din l-emozzjoni, b'mod partikolari bħal pereżempju waqt xi tiġ, jew inkella meta xi ħadd tagħna xi rigal speċjali. Ġesu tkellem ħafna fuq l-imħabba, anke fuq il-mod ta' kif huwa kien siru l-imħabba tiegħu lejn l-bnedmin. Fost l-oħrajn huwa qal ħobbu lil xulxin bħalma ħabbejthom jien. U jurina wkoll li kien lest li jħobbna meta qal ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. U dan urih verament meta miet għalina fuq is-salib. Hawn naraw kemm ħabbna Alla. Alla hekk ħabb lid-dinja li tagħti l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bax nilibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja tkun salvata bih. San George Preka jgħidilna li min iħobb ikun jixtieq li jkun fejn l-oġġett tal-imħabba tiegħu. Din il-ħaġa aħna nesperjenzawha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk għandi għażla fejn impoġġi bil-qiegħda, se nagħżel li noqgħod fejn dik il-persuna li naf u li nirrispetta. U mhux forsi fejn xi persuna li jien ma nafx. Fil-ħajja tiegħi infittex li nqatta kemm jista' jkun ħin mal-persuni li nħobb, mal-ġenituri tiegħi u liedi, ħbieb. Il-fundatur jgħidilna wkoll li huwa impossibbli li wieħed jaraf lil Alla u ma jħobbux. Jekk verament inħobb lil Ġesu, allura irrid infittex ukoll li nsib ħin u nkun miegħu fil-mumenti tat-talb, u anke billi nieħu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. San George Preka jgħidilna wkoll min irid jagħti xi ħaġa lil Kristu jibgħatilu mal-proxmu, jiġifieri mal-persuni ta' madwarna. Din il-ħaġa ta' spiss ifakkarilna wkoll Papa Franġisku meta jgħid jekk tħobb lil ġar tiegħek u ma żżommx mibeda lejh, hekk tħobb lil Alla. Din hija prova ċara. U għalhekk wieħed isaqsi imma jien lil Ġesu x'nista' nibgħatu mal-proxmu. Irrid niftakar li Alla mhux se jara l-perfezzjoni jew il-kobor ta' dak li jiena nagħmel, imma l-mod kif nagħmlu. U dan il-mod mhux ħlief l-imħabba t'Alla li biha u għalija nagħmlu. Aktar ma dak li nagħmlu bl-imħabba, aktar dak li se nagħmel se jkun perfett. Dan ifakkarna f'dak li jgħidilna San Pawl fuq l-imħabba. Huwa jikteb l-imħabba taf tistabar u tħenn. L-imħabba mhijiex għajjura, ma tintefax biha nfisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha. Xejn ma tinkorla, ma żżommx f'qalba għad-deni, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tagħder, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintemm qatt. Mhux faċli li fil-ħajja tiegħi inġib ruħi dejjem hekk mal-persuni ta' madwari. Allura, dan wassalni biex nirrealizza li jekk verament irrid inħobb, allura rrid imbati. Wara kollox, irrid niftakar li Kristu bata għalina u ħallilna l-eżempju li nimxu warajh u mbagħtu bħala skulari tiegħu. Dan tgħidulna wkoll Madre Teresa meta tgħid jien skoprejt dan il-paradoss li jekk inti tħobb sakemm tbagħti, allura ma jkunx hemm iktar tbatija, imma mħabba biss. Dan il-paradoss nistgħu narawh fl-imħabba li l-ġenituri juru għal uliedhom. U kunu lesti li jibgħatu huma basta jaraw li uliedhom ma jkun jonqoshom xejn, anke meta dawn ikunu għadhom anqas biss twiedu. Ifakkarni f'dak li għamlet Santa Ġanna Beretta Molla li meta saret taf li kellha fibroma fit-tieni xahar ta' tqala, hija għażlet li tkompli bit-tqala tagħha. Dan minkejja li kien hemm ċans kbir li hija tmut. Hija dieħla l-operazzjoni, hija insistiet b'qawwa mat-tobba. Tablu x'raskom għalija, l-aqwa li t-tarbija tgħix. U din forsi mhijiex ukoll it-tip ta' mħabba li aħna nosservaw f'Marija. Naraw sa minn qabel ma twieled Ġesu, tbagħti minħabba ċirkustanzi li sabet ruħha fihom. Naraw quddiem xmul il-profeta, tisma' profezija li sejf ta' dolur
qatt jinfet il-qalb tagħha. Hija tgħaddi wkoll minn mumenti ta' tbatija li tgħaddi minnhom kull familja meta flimkien ma' bena Ġesu assistiet għal mewt ta' żewġ Ġuseppi. Min jaf x'ħasset meta dan n-uniku ben tagħha ħalla d-dar biex jagħti bidu għall-ħidma tiegħu. Min jaf x'ħasset x'kien kienet tkun qalb il-folla u forsi tisma' lil xi ħadd u waqgħu żufjet jew jikkomplott kontri. U min jaf x'ħasset x'in waslet l-aħbar li kienu arrestaw. Narawha takkumpanja lil dan bina fit-triq tiegħu lejn is-salib. U bħal kull omm oħra li tipprova tagħmel minn kollox biex ittaffi tbatija ta' bina, tipprova tersaq lih biex tikkunslaħ. Imma s-soldati firduhom minnu fih. Narawha fl-aħħar u mhux l-inqas wieqfa taħt is-salib. Fil-ktieb tiegħu dwar ir-Rużarju, San George Preka jirrifletti dwar din il-ġrajja u jitlob lil Marja Santisma sabiex titlob l-Alla li jagħtina l-grazzja li nerfgħu s-salib tal-Providenza bi spiritu ta' vera rassenjazzjoni mar-rieda ta' Alla.